Il-Prim Ministru Joseph Muscat assigura li bil-bidla l-ġdida dwar l-edukazzjoni, il-Gvern m'għandu l-ebda intenzjoni li jneħħi l-warrants tal-għalliema jew min għandu l-warrant irid joqgħod japplika għaliha kull sena. Dr. Muscat sostna dan f'kummenti lil ġurnalisti l-għada li l-Union tal-Għalliema l-MUT ordnat strajk tal-għalliema fl-iskejjel kollha fuq dik li tidher bħala interpretazzjoni skorretta tal-liġi l-ġdida dwar l-edukazzjoni. Huwa qal li jinsab konvint li jekk il-partijiet ikkonċernati jpoġġu madwar mejda tista' tinstab soluzzjoni li sserraħ moħħ kulħadd. Nemmen illi jekk fis-sigħat li ġejjin npoġġu bil-qiegħda nistgħu nserħu moħħ kulħadd u nistgħu jkun hemm way forward dwar kif jistgħu jsiru l-affarijiet. Żgur l-intenzjoni tal-Gvern mhijiex u m'hemmx miktub hekk fl-avviż legali li nista' nassigura illi jew titneħħew xi warrants jew illi min għandu warrants irid joqgħod japplika għalih kull sena ma nbidel xejn mill-liġi tal-2006. Il-Prim Ministru qal li l-interpretazzjoni tal-liġi li qed qajjem issa l-MUT ma kienitx issollevata qabel fil-laqat li saru mal-awtoritajiet. Madankollu stqar li l-Gvern lest li jtejjeb l-abbozz ta' liġi u assigura li l-Gvern żgur li mhux se jibqa' għaddej b'xi ħaġa li hemm dubju dwarha. L-interpretazzjoni tal-wording li jidher li qed tagħti issa l-MUT u li ma kienx issollevata fil-laqat ta' diskussjoni li saru, nemmen hija kwestjoni ta' miżinterpretazzjoni, jekk hemm lok li nimpruvjaw u ndawru l-affarijiet aħna nagħmlu hekk u m'għandniex għaxra biex nagħmlu hekk. Ġifieri żgur li mhux forsi nħarsu l qudiem m'għandniex għaxra fis-sens aħna m'aħniex ħanagħmlu xi tip ta' sitwazzjoni fejn nibqgħu għaddejjin b'xi ħaġa li hemm dubju fuqha. Dr. Muscat ittama li fis-sigħat li ġejjin u kien hemm żblokk dwar is-sitwazzjoni fl-interess ta' kulħadd. Ħares il qudiem li fis-sigħat li ġejjin nittama li jkun hemm żblokk fejn kulħadd ipoġġi madwar mejda u nsibu way forward li permezz tiegħu l-inqas nies li għandhom jibatu huma l-istudenti u l-ġenituri nhar it-tnejn li ġejjin. Intant il-Ministeru għall-Edukazzjoni talab għal-laqgħa ta' konċiljazzjoni mal-MUT biex jiċċara l-partijiet fil-liġi proposta li qed toħloq ħafna mistoqsijiet minħabba interpretazzjoni skorretta. Dan hekk kif l-ebda ħin il-Ministeru ma rrefera għat tħassir tal-warrant. Dan l-istess sentiment ġie espress mis-Segretarju Parlamentari għal Żgħażagħ Clifton Grima waqt li żar l-istudenti ġewwa l-Junior College bħala parti minn Freshers Week. Huwa qal li l-għalliema kienu kkonsultati bil-kontenut tal-att il-ġdid li qed jiġi propost.